min hai yedil mulei il meu talmidne il hamarij izdayo jobni liher jaluna mitri hazina uyimdayesh Atuni widen uersuleia Isimo telemi utir durru Patnamel makum lib aldeyem Diniem hapti skont il-wedi X'tiswa il-fidi min ajremi I-fidi mejta bla frott fis-snin Nejxu il-kelma għax jitbassarraf jekk ninqdew bija mingħajr twemmin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħut l-ewwel qed nixtieqilkom l-għodwa tajba, ninsabu f'dan iż-żmien għażejs tar-Randan li fih illum il-Knisja 22 ta' Frar tiċċelebra il-festa tal-Katedra ta' San Pietru. Ħanisimgħu ftit fuq din il-festa tal-lum u l-oriġini tagħha. Għal-festa tal-Katedra tal-Apostlu San Pietru intgħażel il-jum li fih ir-Rumani kienu jfakru l-mejtin tagħhom u mbagħad waqt l-ikel fid-dar kienu jqegħdu siġġu katedra vojt biex ifisser il-preżenza ta' xi ħadd nieqes. F'dan il-jum titfakkar il-Katedra ta' San Pietru bħala sinjal glorjuż tiegħu li mill-għolja tal-Vatikan jippresjedi fuq il-ġimgħa kollha tal-fidili maqudin fl-imħabba. Eżis ħuti minn llum, mod speċjali nitolbu għal maħbub Papa tagħna fil-missjoni diffiċli ħafna lil Mulej afdalu fideħ biex il-Mulej jkompli jagħtih is-saħħa u qawwieħ ħajmexxi l-poplu tiegħu skont il-qalb tiegħu. Hekk fil-bidu kantajna x'tiswa l-fidi mingħajr l-emejl, ifridi mejta bla frott fis-snejn, ngħixu l-kelma għax gidba sarraf jekk ninqdew bija mingħajr twemmejn eżis ħuti din l-istedina biex ngħixu l-kelma. Ir-Randan hu żmien speċjali li fih għandna nitħeġġu biex nisimgħu l-kelma tal-Mulej ta' eżis ħuti. L-eżerċizzi fl-irħula tagħna u fl-bliet tagħna u ħafna modi oħra biex aħna nisimgħu l-kelma x'il-kelma tħeġġilna qalbna biex nikkonvertu. Dan huwa żmien ta' konverżjoni. In-nisrani li ma jħoss il-bżonn li jikkonverti huwa nisrani li għadu ma fehem xejn xi tfisser il-ħajja tan-nisrani. Għax in-nisrani veru huwa dak li huwa f'konverżjoni kontinwa. Jiġifieri qed ifittex kuljum dejjem aktar li jsir jixbaħ il-Ġesu. Dak tfisser konverżjoni. Nibqa' sejra ħajjitna kollha qatt ma nsiru nixbħuh biżżejjed il-Ġesu. U għalhekk se nieqfu ftit mumenti ta' skiet fil-bidu din l-Ewkaristija biex fil-fond ta' qalbna nitolbuh maħfra lil Ġesu għalkemm il-darba forsi ma ħdimniex biżżejjed biex insiru nixbħuh. Ħanitolbuh maħfra fis-skiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Illum peress li hija festa ngħidu l-glorja, glorja l-Alla fil-għoli ta' smawijiet u paċi fl-art
nil-bnedmin ta' rida tajba, nfaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr, għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf Talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli, Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa skont l-intenzjoni tal-familja Bartolo. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, għamel li jebda taqlejb ma jċaqlaq lilna li inti bnejt fuq is-sisien qawwija tax-xhieda li tak l-Apostlu San Pietru bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, nitlob lill-Presbiteri li hemm fostkom bħala Presbiteru jien ukoll u xhud tat-tbatijiet ta' Kristu u bħala wieħed li għandu sehem mill-glorja li għad trid tidher, iraw il-merħla ta' Alla fdata f'idejkom. Ħudu ħsiebha mhux bil-fors imma minn qalbkom kif irid Alla. Mhux għaqlih baxx imma bil-ħeġġa tal-imħabba. Mhux bħalli kieku taħkmu bil-qawwa fuq dawk li messewkom b'xortikom, imma billi tkunu eżempju tal-merħla. Imbagħad meta jidher ir-ragħi l-kbir, tiksbu l-kuruna tal-glorja minsuġa minn wart li ma jitbilx, il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jħodni. Hemm u jrejaqni, ngħidu flimkien. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għastuġġ tiegħek huma iwensuni, ngħidu flimkien. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biżżejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli, ngħidu flimkien. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu l-tieba u l-ħniena, il-jiem kollha ta' ħajti, u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħajj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-qummu bil-rifa. Glorja u tifkir lilek Kristu. Glorja u tifkir lilek Kristu. Int Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuhiex. Glorja u tifkir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li jew bin il-bniedem? Huma weġbuh: xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom.
U qabeż x'mun Pietru qallu: Inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: Ħieni jient, x'mun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rikdan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-salma tas-smawiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb li taqblu miegħi eżis li jekk bniedem titkun taf min hu, għatih il-poter. Meta l-bniedem ikollu l-poter, ikollu is-seta fuq l-oħrajn, ħafna drabi joħroġ dak li hemm f'qalbu. Jekk f'qalbu għandu xi mħabba u rispett, jew inkallu xbuli kif ngħidu llum mhux hekk. Għax ħafna drabi jeżisħuti meta l-bniedem jakkwista poter fuq l-oħrajn, isir naqra jaħseb li jista' jagħmel li jrid hu mhux hekk. U Ġesu llum fil-Vanġelu fuq hekk qed ikellemna. X'messaġġ qawwi u sabiħ. L-ewwel nett għall-min fil-Knisja għandu missjoni li jkun raj, missjoni ta' tmexxija li hija importanti ħafna. Ma ninsewx li t-tmexxija tal-Knisja ma ġiex mill-bnedmin, ma ġiet minn Ġesu stess. Ġesu għażel id-dixxiepli. Ġesu għażel minnhom 12 l-Apostlu. U Ġesu minn fost l-Apostli għażel il-Pietru kif smajna llum biex imexxi l-Knisja tiegħu. Jiġifieri dan għandna nżommuh ċar f'moħħna, eżis ħuti x'inkella nitfixklu. Però eżis ħuti anke fil-Knisja u kull imkien, f'kull soċjetà tal-bnedmejn, kemm wieħed għandu bżonn iżomm f'moħħu dak li nsibu fl-Evanġelju. Waraw San Pietru llum. Mhux hekk. Meta kienu s-sarraj tal-Knisja mwaqfa minn Ġesu, għana x'qalilhom lil presbiteri, lis-saċerdoti li l-rajja tal-komunitajiet. Nitlob lil presbiteri li hemm fostkom bħala presbiteri jiena wkoll u xogħol ta' tbatijiet ta' Kristu, ġifieri x'qed jgħidilhom ir-raj tagħna mhuwiex raj tas-seta tal-poter, huwa raj li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu qed ifakkarhom lir-rajja. U bħala wieħed li għandu semmi l-glorja li għad trid tidher fina, ifisser għad iridu nagħtu kont lill-Alla ta' kif mexxejna. Iraw il-merħla tal-Alla f'data f'idejkom. Qed jgħidilhom kunu rajja. Ħudu ħsiebha mhux bil-fors, imma mill-qalb kif irid Alla. Min il-poter jagħmlu għax bil-fors, mexxi bil-fors, ma jagħmlux mill-qalb, ma jkunx sensittiv għal ħtiġijiet tal-merħla. Mhux għal liħbax għal flus jiġifieri Alla ħares qatt, imma bil-ħeġġa tal-imħabba xi ġmiel eżasuti. Mhux bħalli kieku taħkmu bil-qawwa fuq dawk li messewkom xortikom, ma billi tkunu eżempju għal merħla eżasuti. Araw xi 3 eżempji sbieħ ġibilna Pietru. Ekku kemm nixtieq illum nagħmel appell mhux għal dawk kollha, mhux biss għal dawk kollha li għandhom xi seta fil-Knisja. Aħna s-saċerdoti, kappellani, u tista' tibqa' tgħid. Imma l kull min għandu xi seta. Iżomm f'moħħu dak li jgħid Pietru, iraw il-merħla tal-Alla f'data f'idejkom, ma nkunu rajja. Fuq l-eżempju tar-raj il-wieħed, ir-raj it-tajjeb li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Ir-raj il-veru ma jissagrifikax il-merħla l-interessi tiegħu, imma jissagrifika joffri lilu nnifsu għal ġid tal-merħla mhix xajta, mhux hekk. Ħudu ħsiebha mhux bil-fors imma bil-qalb, ma nqisu li jkun hemm il-qalb l-imħabba f'dak kollu li tagħmlu. Mhux għal liħbax, mhux għal flus, imma mill-ġdid għall-imħabba u mhux billi taħkmu fuq il-merħla. Imma il-merħla tmexxuha billi tkunu ta' eżempju. L-eżempju l-ewwel qabel kollox għax il-kliem qanqal, imma l-eżempju jkaxkar iż-żħuti ta'. Imbagħad għandna s-Salm
22 ħeġġixkom immeditawh id-dar salm sabiħ ħafna l-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'mirat kollu ħdura jqiegħdni u hemm dak il-vers li li joġobni immens. Anke jekk nimxi f'wiet mudlam mqar fit-triq tas-sewwa, imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba f'ismu mqar jekk nimxi f'wiet mudlam. Ma nibżax mill-ħsara x'inti miegħi. Mela ġesħuti meta nkunu f'xi wiet mudlam tal-ħajja. Ejjew nżommu f'moħħna u f'qalbna li l-mulej jkun magħna u x'hekk ma jitlaqniex. U żbuħija tal-Evanġelju tal-lum. Ġesħuti min irid jgħix ir-randan m'għandux għodda aqwa milli jisma' l-kelma tal-Alla u jipprova jifhimha u jgħixha ta'. Qegħdin naraw li Ġesu malli u x'hekk jgħidilhom min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem u x'hekk. U x'im Pietru jgħid il-verità, jgħidlu ħieni jinxmu bin Ġona u x'hekk u l-bqija jagħmlu kap tal-Knisja. Però mbagħad ftit wara kien komplu naqraw fil-Vanġelu Ġesu jħabbar il-mewt tiegħu fuq is-salib ta'. Ġifieri qed jurihom x'tejb ta' bejn il-bniedem, il-missjoni ta' bejn il-bniedem x'kellha tkun. Ejjew għalhekk eżiskuti nitolbuh bil-qalb tal-inmurej illum biex jagħtina l-grazzja li kull meta, għax aħna l-koll fid-dinja ċkejkna tagħna l-koll għandna xi tip ta' poter, xi tip ta' missjoni ta' tmexxija żgur u x'hekk. Mela jew fil-familja jew mal-ħbieb jew fuq ix-xogħol, kull fejn inkunu, ejjew eżiskuti il-missjoni tagħna ħanejdulu hekk il-poter tagħna ma toġobniex ħafna l-kelma poter jien ma ħanuża lilha. Il-poter tagħna inħadmuh b'imħabba, b'rispett u fuq kollox bl-eżempju tagħna. Għax hekk biss inkunu nixbħu lil Ġesu ir-raj waħdini tagħna. Jogħġobkom qummu l-wieqfa. Ħuti Jeżies mal-Knisja kollha fid-dinja llum qed niċċelebraw il-missjoni li Kristu ta' lill-Apostlu Pietru biex iwettaq lill-aħwa fil-fidi. Nitolbu lill-missier billi ngħidulu mulej wettaqna fil-fidi flimkien mulej sabiex il-katedra ta' Pietru terġa' ssir sinjal tal-għaqda ta' dawk kollha li jemmnu fi Kristu. Nitolbu mulej wettaqna fil-fidi sabiex l-imħabba tal-Papa għal bnedmejn issuq lil mexxejja tal-popli biex jimpenjaw ruħhom għal paċi u għal ġustizzja fid-dinja. Nitolbu mulej wettaqna fil-fidi sabiex id-batija ta' ħutna li huma persegwitati minħabba l-fedeltà tagħhom lejn il-katedra ta' Pietru tqawwihom fil-fidi it-tama u l-imħabba. Nitolbu mulej sabiex aħna l-koll mal-Apostlu Pietru u s-suċċessur tiegħu Franġisku ma nieqfu qatt nisqarru li Ġesu Kristu huwa l-Messija li ben tiegħek. Nitolbu mulej. Eżis ħut illum nixtieq nitlob mod speċjali għal dawk ħutna nsara Kattoliċi bħalna sfortunatament li mhumiex jaċċettaw it-tmexxija ta' dan il-Papa. Dal-Papa kellu l-qawwa l-ispirazzjoni minn Alla li jaffronta ċertu problemi. Eżis ħuti, problemi mhumiex żgħar. U hawn min dil-ħaġa ma ċċettajiex. Nitolbu bil-qalb għalihom biex jifhmu li aħna nemmnu u x'hekk fil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-Knisja. Dan huwa l-Papa, Papa Franġisku huwa l-Papa li l-mulej bil-qawwa tal-Ispirtu Santu rid jagħti lill-Knisja tal-lum. Jekk nieqfu nemmnu dil-ħaġa lura infallu. Għalhekk nitlob bil-qalb biex aħna l-insara Kattoliċi kollha ninaqdu mal-Papa Missier tagħna Franġisku, nisimgħu l-kelma tiegħu u nifhmu ta' bil-ħaq dak li qed jgħidilna. Nitolbu wkoll biex l-eżerċizzi li qed isiru fil-parroċċi tagħna jkunu hekk okkażjoni ta' ġid kbir, joħroġ minnhom ħafna grazzja. Eżis ħuti komplu ngħidu grazzi lil mulej tax-xita li bagħtilna u nkomplu nitolbuh għax-xita. Nitolbu wkoll eżis ħuti għal dawk kollha li jitolbuna biex nitolbu għalihom. Niftakru f'ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Eżis ħuti. Ejjew nitolbu għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa. Ħanieqfu ftit mumenti ta' skiet u lil mulej noffrulu t-talba tagħna.
U Alla missier, aħna nemnu li l-missjoni li rċieva l-Apostlu Pietru minn għand ibnek tkompli f'dak li l-Ispiritu Santu jażel bħala isqof tal-Knisja ta' Ruma li tmexxi fl-imħabba il-knejjes kollha. Nitolbuk li ma jdumx ma jasal dak il-jum li jkun hemm merħla waħda taħt raj wieħed bi Kristu Siedna. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu u jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek kint mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej mużunitej u d-dunub tiegħi neħlili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa' t-talb tal-Knisja tiegħek u s-sagrifiċċju li jisejra toffrilek biex tasal għal wirt ta' dejjem fis-sema taħt it-tmexxija tar-raj tagħha San Pietru li minnu talmet tkun sħiħa fil-fidi bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej bis-sier qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem. Ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Inti għażilt lil Pietru, il-prinċep tal-Apostli, li meta ara fost qar id-divinità ta' Kristu ibnek, inti għamiltu l-blata qawwija li fuqha tinbena l-Knisja. Ibnek Ġesu Kristu fdalu f'idejh l-infietaħ tas-saltna sabiex dak li jwettaq fl-art u missier tikkonfermah fis-sema. Għalhekk mal-kori kollha tal-anġeli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidej, salvana ent, o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, ma' San Pietru u l-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti rid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. poplu tiegħi, ħejdni fiex ħadd jinqastek jiena.
jien ġejt imsħallab, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobjina. Il-leġi tuħriġtek u sħalabħajtek, fid-desert bil-manna jiena tmajtek, għal-mewt jikun dannajtni, ma sħalbin inti salvabtni. Poplu tiegħi, ejdli fiex ħadd inqastek jiena. Jien ġejt imsħallab, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobjina. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek, għalija kont tibni u jien missierek, bil-ħanezza f'taqli ġenbi, lejlet ħajtek l-aħħar tar ta' denni. Poplu tiegħi, ejdli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallab, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobjina. Ejjew nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u nsellmulu bil-qalb billi ngħidu nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw il-festa tal-Apostlu San Pietru. Intu Alla, qawwejtna bil-ġisem u d-dem ta' Kristu li rċevejna. Nitolbu li dan is-sakrifiċċju tal-fidwa tagħna iwettaqna fl-għaqda u s-sliem bi Kristu siedna. Ejjew ngħidu tliet Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-tagħna Marija dan fil-qabar u nixtieqlhom nofruhom biex dan ir-randan ikun ta' bilħaq żmien ta' grazzja speċjali għal ħafna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Kiefa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-batiha, fuq salib imdren, ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blu ġieħ mitmuha, nifet sejfin nikmet, kem dbatiha f'qalb u ġuħa, li madwejja li jifniha, ħasset l-om imbirka,
Meta jmut il-ġisem tagħna, ħamelin li r-ruħ tistana, dawnu seb il-ġen